Raġel ta' 43 sena residenti San Ġwan jinsab fil-periklu tal-Mewt wara li tilef il-kontroll tal-vettura li kienet qed iġġorr container. Konsegwenza tal-impatt mal-ħajt, il-vettura tal-għamla lejlen daf inqalbet. L-inċident seħħa l-ħabta tal-11:30 tal-ħamis filgħodu fil-kisra ta' bejn triq Garibaldi u triq il-Gvern lokali fil-Marsa. Il-container li kien mimli tkaxkar minn fuq is-sentri stipal ġoċint ta' fabbrika privata. Fuq il-post issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jinħareġ is-sewwieq minn ġol vettura, kif ukoll ambulanza li ħadet lir raġel l-isptar Mater Dei għal kura medika. Minkejja dak il-ħin is-sewwieq inħareġ konxju mill-vettura, aktar tard kien iċċertifikat li jinsab fil-periklu tal-Mewt. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa li ħatret l-esperti sabiex jassistu fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Kawża ta' dan l-inċident inqalqet triq Garibaldi għal xi ħin dan sakemm tneħħew il-vettura u l-container. Raġel ta' 64 sena sofra ġrieħi ħfief wara li qala daqqa ta' karozza fi triq is-setqa f'Ħattart. U għattajjar minn raġel ta' 56 sena wara li nqala argument bejniethom. Persuni li kienu fuq il-post tal-inċident qalu li l-vittma kien midrub sew iżda ma kienx mitluf minn sensieħ xi nittella fl-ambulanza. Il-pulizija kienu informati bil-każ għall-ħabta tas-7 tal-ħamis filgħodu minnu fih bdew it-tfittxija għall-aggressur li ħarab minn fuq il-post tal-inċident. Ir-raġel ta' 56 sena nqabad ftit tal-ħin wara u issa qed jgħin il-pulizija fl-investigazzjonijiet tagħhom.